U ġew ir-Real ħanajdilkom, ħbib tiegħi, anzi ġie nofs it-tim tar-Real f'Milan u xorta ma rbaħnilhomx. Anzi, il-kelma eżatta hija umiljawna. U m'hemmx iżjed fejn tmur. Inter xejn, Real Madrid 2. Nistaqsi. L-ewwel, l-Inter deru llum fil-ground? Le. Fl-opinjoni tiegħi. Real Madrid literalment ħadu l-kontroll tal-logħba, l-ewwel kien hemm dak il-penalty ta' l-fawl ta' Barella li per karità kien il-penalty li minnu ħażardu mbagħad fetaħ l-iskor. U mbagħad il-logħba ntilfet il-mument naħseb topiku tal-logħba kien fl-ewwel taqsima lejn nofs ewwel taqsima meta l-ewwel ma tanix penalty kien hemm kuntatt fil-kaxxa bħalissa nsejt min biex taraw, però għad għandi d-dubju fuq il-penalty kienx jew le. Jiena malli rajt l-azzjoni qed li kellu jtina penalty. Biss anke meta bdejt nitkellem ma' xi ħbib tiegħi anki referees qalu li għand taġġilx. Imbagħad it-tkeċċija ta' Vidal issa tkessaħx jew le se nħallija f'idejkom. Jiena alright, forsi il-protesti kienu żejda ma kienu relatati ma dak il-penalty li ma tanix. Jiġifieri imma l-puntu li turu l-flop kif qalu Voldieri tkaċċa kif u kome f'dak il-ħin qed ma kienx il-penalty, allura tkaċċija forsi kienet naqra eċċessiva wkoll għalkemm anke l-mod kif il-protesta Vidal has left to be desired, u wara dik it-tkaċċija ir-Real Madrid mbagħad ħadu over, skurjaw it-tieni gowl. U d-domanda hija issa is-sitwazzjoni tal-grupp Borussia Mönchengladbach 8, Real Madrid issa telgħu għal 6, anzi 7, Shakhtar Donetsk 4, Inter 2. Issa, ħanamilha ċara tonda minn issa, jien dis-sena minix lest ninżel nilgħab fl-Europa League biex naqannek, nkun dirett. Minix lest ninżel nilgħab fl-Europa League biex niġi umiljat fl-Europa League ukoll. At this point, aħjar jekk niġi l-aħħar mill-grupp ninqala mill-Ewropa ħalli forsi naraw x'nistgħu nsalvaw mill-lig imma bir-ritmu li għaddejjin. Żewġ logħbiet mirbuħa minn 12. No. Ħanaqleb għal-suġġett liħor li wara kull logħba li qed imur fuq il-kummenti tagħna l-interisti. Conte. Naħseb illum se nikkonferma illi wara dik il-famuża laqgħa ta' Villa Berlin inqala xi ħaġa. Conte qed juri li m'għadux li kien inqala xi ħaġa fid-dressing room żgur. Imma għal dawk kollha li qed jgħidu Conte out nifhimkom, imma għandi d-dubji tiegħi kemm fis-sena tal-Covid nistgħu naffordjaw li nġibu t-tielet coach. Ejja ma ninsewx għatem Spalletti li għadu qed jitħallas mill-Inter. Ma nafx, onestament issa qed f'pożizzjoni fejn ma nafx se naqbad nagħmel b'Conte. Mhuwiex motivat, ir-riżultati mhux qed jiġu, ma naffordjawx inkeċċuh u m'iniex qed nara alternattiva valida fl-opinjoni tiegħi se tgħiduli Allegri, imma jien m'iniex konvint b'Allegri ħankun onest. Huwa coach li mal-Milan fl-opinjoni tiegħi jgħid kemm ħafna ma jaqblux miegħi rebaħ il-kampjonat għax tawlu Benitez u mbagħad fit-tieni staġun kellu 6 punti vantaġġ u tilef 9 punti ironikament għad-danni ta' Conte fl-aħħar 6-7 logħbiet mal-Juventus sab is-sodda lesta forsi li għandu kreditu l-fatt li fl-Ewropa avvanza u wassal l-Juventus żewġ finali imma mill-bqija fl-Italja let's face it kien qed jilgħab waħdu għaliex jew ma kellux oppożizzjoni jew nkella bħalma ġara f'kampjonat minnhom Napoli u Inter tilfu l-punti.
bdew jarmu l-lobiet, jiġifieri għalhekk għandi dubji fuq Allegri, il-bqija minn hemm barra bħalissa. Pochettino huwa Pochettino tajjeb għall-Italja ukoll għandi question mark fuq dak l-aspett. Jiġifieri ma nafx se naqbad nagħmel b'kont at this point ma rridx inkun flok Zangli rrid ċertu deċiżjonijiet għalkemm jista' jkun id-deċiżjonijiet ittieħdu ġa stapporti dal-istaġun saħħa u grazzi u mbagħad jara l-bambin f'Ġunju ma sa flattant għandna dal-istaġun illi qiegħed sejjer mill-ħażin għall-ar. Rbaħna żewġ logħbiet dal-aħħar 11 il-logħba kontra Torino mifluġ bil-Covid u Ġenova li wkoll kellhom il-problemi tagħhom tal-Covid, jiġifieri ma nafx se naqbad ngħid at this point. Nhar is-Sibt qed nafżakom minn issa Sassuolo ħajdamdmuna, mhux se jirbħulna ma ħajdamdmuna Valdieri u mbagħad irdu mmorru nilagħbu mal-Mönchengladbach fil-Ġermanja ma at this point il-Champions League it's game set and match u kifet aħjar ninqala issa milli mmur nilagħab l-Ewropa li jkun daħħaq in-nisbija hemmhekk. M'hemmx tagħmel nerġa' ngħid illejla ir-Real umiljawna u hemm bżonn isir eżami ta' kuxjenza f'Appiano Gentile u anke fil-kwartier ġenerali tal-Inter ġewwa l-Bosco Verticale f'Milan biex naraw kif se noħorġu minn din is-sitwazzjoni li iktar ma jgħaddi żmien iktar qed tmur mill-ħażin għall-ar. Għalissa m'għandi xejn iżjed xi ngħid, inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal video logs bħal dawn kif ukoll għal video logs interattivi. Issa fuq nar parentesi żgħira nhar is-Sibt Sassuolo Inter u l-provi ta' kwalifikazzjoni qegħdin se jkunu fl-istess ħin jista' jkun illi jew noħroġ live jew se naraw kif se norganizzaw l-affarijiet fejn jidħlu Sassuolo Inter u l-provi ta' kwalifikazzjoni mal-bqija klik fuq YouTube, kontenut ġurnalistiku, il-paġna tagħna ta' Facebook iżda fuq kollox is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com. Klik. Like ukoll l-paġni tal-kollaboraturi tagħna, Velocity Esports Racing għal dak li huwa l-aħjar fejn jidħol Formula 1 virtwali u ejabet.com għal min irid jilgħab bl-aqwa kwoti b'mod responsabbli hemmhekk ukoll għandi diversi kontribuzzjonijiet. Kif lestu minn dan kollu? Għamlu li xjat intridu ma kif qed ngħidilkom jien bħalissa ma sitwazzjoni qiegħda mill-ħażin għall-ar u ma nafs naqbad nagħmel bil-coach at this point. Il-lejt tep il-kulħadd iżda minkejja kollox Forza Inter per sempre.